It-tfal u l-ambjent huma ta' priorità għall-Partit Laburista. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għaddiet Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela waqt laqgħa li kellha mat-tfal tal-programm Ekoskola. Flaqgħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun għaxar tit-tfal resqu l-proposti tagħhom dwar l-ambjent. Hawnhekk it-tfal tkellmu dwar it-ħassib tagħhom dwar it-tibdil fil-klima u li jridu jaraw aktar spazji pubbliċi viċini djar tagħhom. Dr. Lidia Bela qalet kif il-manifest jinkludi tfal fosthom il-garanzija għat-tfal. Qalet kif dan ser iwassal biex it-tfal ikollhom l-għodda kollha possibbli biex jilħu l-abiltajiet tagħhom. Hawnhekk Dr. Bela tkellmet dwar il-proposta ewlenija ta' Gvern Laburista ġdid li hija ta' 700 miljun euro f'seba' snin sabiex isiru proġetti ta' spazju ħodor viċin djar tan-nies. Dr. Lidia Bela qalet kif jekk it-tfal u l-ambjent ikunu ta' priorità, il-futur huwa sabiħ. F'din il-laqgħa, it-tfal tkellmu wkoll dwar il-homeworks fejn it-tfal qalu li ftit ikollhom ċans biex ikellmu lill-ġenituri tagħhom. Preżenti għal din il-laqgħa ma' tfal ta' Ekoskola kien hemm id-deputat mix-xejn tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li fisser kif it-tfal huma fiċ-ċentru tal-manifest elettorali. Hawnhekk semma proposti li jkun hemm iżjed lezzjonijiet tal-PE u li jkun hemm tibdil fil-kurrikulu fost oħrajn. Minnaħa tagħha, il-President tal-Partit Laburista Ramona Attart qalet kif it-tfal huma l-preżent u l-futur tal-pajjiż. Intqal kif it-tfal huma s-sinsla għall-futur ta' pajjiżna.